fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Pawla u Anġlu Mejlaq. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal-misteri għaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, Inti tajtna l-Verġni Mqazza Marija bħala eżempju ta' imħabba bla qies u ta' umiltà mill-aqwa. Għamel li l-Knisja tiegħek hija tħares bħala l-preċett tal-imħabba tingħata għal qadij tal-glorja tiegħek u tal-bnedmin. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarri mill-littra ta' San Pawla Apostlu lill-Efesejn. Ħuti, twettqu fil-mulej u s-saħħu bil-qawwa tiegħu. Ilbsu l-armatura ta' Alla biex tkunu tifilħu tieqfu għat-tnassis tax-xitan. Għax il-ġlieda tagħna mhijiex kontra id-dem u l-laħam, imma kontra s-setat, kontra l-qawwiet, kontra l-prinċipijiet ta' din id-dinja ta' dlamijiet, kontra l-ispirti ħżiena li jamru fil-wisa ta' smewiet. Għalhekk, ħudu fuqkom l-armatura ta' Alla ħalli tkunu tistgħu tieqfu fi żmien il-ħażen u wara li tkunu għamiltu ħilitkom kollha, iżommu waqfin. Żommu sħiħ mela, ħażmu ġenbejkom bil-verità, ilbsu l-kurazza tal-ġustizzja u xiddu riġlejkom bil-ħeġġa tal-Evanġelju tas-Slim. Ħudu fidejkom it-tarka tal-fidi li bija tistgħu titfu il-fleġeġ kollha tan-nar tal-ħażin. Ilbsu l-elmu tas-salvazzjoni u waqbdu x-xabla tal-Ispirtu li hi il-kelma ta' Alla. Itolbu dejjem fl-Ispirtu b'kull xorta ta' talb u b'kull ħtieġa. Isru fih bla ma tieqfu u itolbu għal-ħtiġijiet tal-qaddisin kollha. Itolbu għalija wkoll biex meta niftaħ fommi tingħatali l-kelma ħalli b'wiċċi minn quddiem inxandar il-misterju tal-Evanġelju li tiegħu jien l-ambaxxatur fil-Ktajjen. Jalla jien u nxandar inkun nista' nitkellem b'wiċċi minn quddiem kif għandi nagħmel. Il-kelma tal-mulej. Imbirek il-mulej, il-blata tiegħi. Imbirek il-mulej, il-blata tiegħi. Imbirek il-mulej, il-blata tiegħi li jħarriġli idejja għat-taqbida u subajja għat-taqtija. Imbirek il-mulej, il-blata tiegħi. Tieba tiegħi u qawwa tiegħi, ken tiegħi u ħellies tiegħi, tarka tiegħi fih jien nistken u li jrażżan il-popli taħti. Imbirek il-mulej, il-blata tiegħi. U Alla, għanja ġdida irrid ninsiġlek fuq arpa ta' 10 kordi għannijilek, int li tagħti r-rebħa l-slaten li teħles lil David il-qaddej tiegħek. Imbirek il-mulej, il-blata tiegħi. Alleluja, alleluja. Alleluja. Imbirek is-sultan li ġej fisem il-mulej, slim fis-sema u glorja fil-oli tas-smewiet. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. Dak il-ħin stess resqu fuq Ġesu xi Fariżej u qalulu: Mur,
itlaq minn hawn għax Erodi irid joqtlok. U qalilhom, morru għidulu l-dak il-volpi. Ara, jien nkeċċixjaten u nfejja il-mart illum u għada u fit-tielet jum nasal fit-tmiem tiegħi. Ma dan kollu illum u għada u pitada jeħtieġ li nissokta it-triq tiegħi għax m'għandux ikun li il-profeta jinqered barra minn Ġerusalem. Ġerusalem, Ġerusalem, int li toqtol il-profeti u tħaġġar il-messaġġiera li jibgħat lek Alla. Kemm ried niġbor lil-ulidek bħal maqraqqa tiġbor il-fliles tagħha taħġwen ħajja u int ma tridx. Ara, darkom għad iħallu ilkom ħerba u ngħidilkom li m'intomx se terġgħu tarawni sa dakinhar li tgħidu imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Il-kelma tal-mulej. Ħuti Eżies, il-Vanġilu tal-lum jippreżentalna kif ħafna drabi huwa msejjaħ il-karba, il-bikja ta' Ġesu fuq Ġerusalem. Ma jien nistaqsi u ki kellu jkun hawnhekk fostna llum x'jgħidilna. Tgħid jibki fuqna, jibki fuq Malta tagħna, fuq Għawdex tagħna. Jiena ngħid li jibki. Għaliex l-iżbal li jagħmel il-poplu ta' Ġerusalem huwa l-istess żball li ħafna drabi aħna nagħmlu. L-iżbal kien li ma tawx widen jgħidha ċaru tont għal messaġġiera li Alla batilhom. Ma tawx widen ma laqgħux il-kelma tal-profeti u l-kelma tal-profeti ma kienitx tal-profeta imma l-profeta ġie wassal il-kelma ta' Alla mhux il-kelma tiegħu. Aktar u aktar imbagħad ma laqgħux il-predikazzjoni tal-mulej Ġesu. X'tab xejn il-qari tal-lum mill-ittra ta' San Pawl lill-Efesini jatina dan il-parir: ħudu fuqkom l-armatura ta' Alla ħalli tkunu tistgħu tieqfu il-ħażen. U kif jien nista' nieqaf il-ħażen? Billi narma xi ħaġa, hemm xi ħaġa li nista' niġġieled il-ħażin billi nipprova neqret il-ħażin. Il-ħażin fil-ħajja tiegħi nirbħu Eżies skont kemm qed inħalli fija taħdem il-kelma ta' Alla. Jekk ma nilqaħħiex il-kelma ta' Alla, jekk qed niġi hawn il-Knisja smajt il-kelma ta' Alla imma ħriext u dik il-kelma ta' Alla ħallejta hawnhekk warajja fuq il-bank ġew l-Knisja. Qed nagħmel l-istess żball li jagħmel il-poplu ludi. Kemm drabi rittek inżommok bħal roqqa li tiġbor il-fliles tagħha. Ejjew nitolbu li Alla Eżies biex bil-qawwa tal-Ispirtu aħna wkoll nilqgħu il-kelma tiegħu u inħallu l-din il-kelma tmexxina u issaħħaħna f'imħabbtu u fl-imħabba tagħna lejn xulxin. Hekk biss ikollna l-qawwa li nirbħu kull ħażen. Ħuti Eżies huma bil-wifqa u rresqu it-talbiet lill-mulej li kif stqarrejna fis-salm il-mulej u il-blata tagħna. Nitolbu għall-Knisja biex tkompli twassal b'kull mezz possibbli il-kelma tal-Alla fil-qalb ta' kull bniedem. Nitolbu. Imbierek int mulej li tħarriġna għal kull taqbida. Għati il-qawwa u id-den lil dawk li jmexxu in-nazzjonijiet sabiex jaħdmu tassew għal ġejt u l-paċi tal-bnedmin kollha. Nitolbu.
ħallina mulej inresqulek il-ħsibijiet, il-weġat tagħna, il-biżat tagħna. Aktar u aktar dawk il-momenti li fihom inħossu li aħna qegħdin niġu megħluba mill-ħażen. Ħatkun il-kelma tiegħek, it-tarka u l-ħelsien tagħna nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, għamil mulej li kull familja tieħu lil Marija bħala l-modell assolut tal-mara li tilqa il-kelma biex huma wkoll jgħixu l-kelma tiegħek fil-familja tagħhom. Nitolbu. Għati mulej kull grazzja u faraġġ u għajnuna lil-morda tagħna. Fl-istess ħin il dawk il-persuni li b'tant imħabba u bożza iduru bijom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talb personali tagħna. Tkun imbirek mulej int il-blata tagħna. Kompli ħarriġna għat-taqbida ta' kuljum kontra l-ħażen li jrid jeqret minn ġofina il-kelma tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Biddel mulej f'sagrament ta' salvazzjoni dawn l-offerti li ġibnilek b'qalb ferħana f'din it-tifkira tal-Verġni Marija li fil-Knisja tiegħek tiddi bħala eżempju ta' qima spiritwali. Bi Kristu Sidna, il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għaliex fil-kobor bla qies tat-tieba tiegħek inti tajt lill-Knisja lill-Verġni Marija bħala eżempju ta' qima vera. Hija l-Verġni li tisma' tħaddan bil-ferħ il-kelma tiegħek, tożza f'qalba u taħseb fuqha bejna u bejn ruħha. Hija l-Verġni li titlob, tfaħħar il-kobor tal-ħnina tiegħek b'kantiku ta' tifħir, ħerqana titlob għajnuna għal żewġ arajjes u b'qalb waħda titlob flimkien mal-Apostli. Hija l-Verġni li tobdi, tnissel iben bil-qawwa tal-Ispiritu Santu u ħdejn is-salib jitħabbar li hija tal-poplu tal-Patt il-ġdid. Hija l-Verġni li tisab, tistenna bla qiegħda l-qawmien mill-imwiet ta' bina u brabta sħiħa mar-rieda tiegħek tistenna l-miġja tal-Ispiritu Santu. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u intennulek. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija,
Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom mal-Alla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Imqawwijin mill-preżenza tal-Ispirtu fina u f'qalbna, ejjew insejħu l-Alla l-missier u nitolbuh li saltnatu tiġi fostna u għalhekk ngħidu: Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jintrid fija, inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla
Dan u li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħenjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. F'dejk il-monde. Ejjew naduraw il-mulej Alla tagħna fi skiet ta' qalbna. U għal-mument ta' wara tqarbejn fejn nidħlu daħla fina nfusna u nintebħu bil-preżenza ta' Alla fina. Fejn hawnhekk f'dan il-mument aħna rresqu it-tifħir tagħna lil dak li hu tassew
il-blata tagħna. Nitolbu. Iċċelebrajna l-misteri għaddisa tal-mejda tiegħek u tqarbilna b'devozzjoni xierqa bil-ġisem u d-dem ta' ibnek. Nitolbuk mulej li tagħti l-Knisja tiegħek li tkun imħeġġa fil-fidi u mwettqa fl-imħabba u msaħħa fit-tama tal-glorja ta' dejjem. Bi Kristus Siedna. Ngħidu flimkien tliet Ava Marietek impoġġu f'taħt il-man ta' Omna Marija, il-morda tagħna u dak kollha li jduru bihom, kemm fl-isptarijiet kif ukoll fid-djar tagħna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.